issa stess. Mela bdejna l-programm u naturalment il-Festival tal-Poplu u l-mużika Maltija dejjem intuwa spazju fuq dan l-istazzjon u naturalment spazju. Waqt il-programm komplimenti u semmejt żewġ personalitajiet li tafuhom żgur u għet minnhom ir-raħal tiegħi għamilna ħafna xogħol flimkien. Inna nafużu xi minn dejjem. Minn dejjem. Għax taf ngħidu li Mark apparti li hu miż-Żurriq għax iż-Żurriq kbir, Mark kien ġieli nies jgħidu li miż-Żurriq inkun nafhom minn wiċċhom imma Mark kien arus il-mara tiegħek, konna ġirien aħna. U allura Mark niftakru bil-Malti l-kelma li nużaw jien namra. Eżattament. Mal-mara tiegħu Martes kontu għadkom. Tibborru l-ura ħafna snin. Mhux vera, jien kont għadni tifla, imma Mark daqsxejn ikbar minni, allura niftakarhom namra u l-kelma. Għanna kif inti għanna jena u bdejna fl-imkien. Eżatt, Għanna nkunu jew backing vocals ta' xulxejn. Ekku, kemm jgħaddi żmien mhux ħażin, jiena nkun kontenta meta nerġa' niġiegħu. Ekku. Mela, intom ser tkunu tipparteċipaw ukoll fil-Festival tal-Poplu. Mark inti kemm il-darba parteċipajt irbaħtu wkoll. Disa tkun l-10 darba li ħad parteċipa fih wara 17 sena. Wara nuqqas ta' 17 sena. Ġifieri għamilt break, ħad break ta' 17 sena. 17 sena, issa din is-sena rġejna qegħdin hemmhekk. Tajjeb. Jien it-tielet darba. It-tielet darba. Għandna. Tajjeb, ġifieri it-tlieta intkom għandkom forsi Mark daqsxejn iktar xi tgħidu fuq dan il-festival. Mark, kif taraħ inbidel? Jew inbidel. Le, għamel qabża kbira l-qudiem il-fatt illi llum il-ġurnata jsir b'orkestra live. Minn meta kif bdejt jiena fil-bidu kien isir ta' jekk tmur lura fl-istorja tal-Poplu kien isir qabel, però din jien l-ewwel darba li ħan ikkompeti fih b'orkestra live. Okay. Il-festival li hija qabża kbira ħafna il-qudiem jiena bniedem li l-live inħobbu isbaħ mill-live m'hemmx. Però l-livell taħseb li apparti ġifieri il-kanzunetti baqgħu tema soċjali u anke dak li jkun jaraf li jitfa' ċertu kanzunetti f'dak il-festival partikolari. Eżatt, il-kanzunetti evolvew ma' żmien. Kwalità edem fuq u l-lum għandak iktar fejn timra. Għal-bidu li kont nikkompeti jena f'dan l-istess festival, mux ma kienx hawn mezzi kien hawn tal dak iż-żmien konna, però l-lum hawn ħafna aktar biex taħdemu. Kien ikun qisu ħanida bl-Ingliż qisu stepping stone tarġa' biex għal dak li jkun jistgħu jipprova jew jagħti l-ewwel performance tiegħu u mbagħad imur għal festival żgħar bħal kanzunetta Maltija u Song for You. Però jiena still kont intih wadni, still qed nintih l-importanza tiegħu ta' ma kontx inqisu bħal stepping stone, kont iqisu xi ħaġa li qiegħda livell fuq mill-ewwel jien. Fil-fatt kif qed tgħid inti kien hemm kantanti pereżempju bħal Walter Micallef qed insemmi ħax huwa veteran. Kien jieħu sehem fih biss pereżempju. Merga pereżempju kienet tieħu sehem ukoll ħafna fih. Imbagħad kien hemm kantanti li kienu jmorru festival oħra mhux f'dan partikolari. Għanna inti versatili ħafna. Iva. Ġifieri kantanta li jisek għandek jinnaf xi ħadd li tlibsek inti l-vuċi tiegħek. Kapaċi toqgħod għal ħafna kanzunetti. Toqgħod għal ħafna stili, iva, hemm min jgħidli li l-ballads jixirquli iktar, hemm min jgħidli l-soul li jixraq li iktar, il-country nħobbu, jfakkarni ħafna fik. Darba għandi ballad partikolari, imma kif qed tgħid inti jiena nħossni komda nkanta ħafna stili differenti. Però l-Anja tal-Poplu darbtejn li ħadsem, darba ħadsem ballad ma' Paolo Jordi Majna, kienet ballad għal-qalbi ħafna, u darba ta' wara ħadsem duet ma' Dominic Cini kien iktar komiku. Bħala kanzunetta kienet iktar. Kienet daqsxejn isab tema satirika politika u xekk kif takar tajjeb. U kienet niżlet ħafna tajjeb man nies ukoll. Ekku. Mela jiena kif qed taraw hawnhekk għandi envelopes kuluriti u għalhekk ħanidilkom biex tażduli. Envelop min jixtieq jibda minnkom, ħan nibdew minn hemm. Ħalli nċedu Alright, mela għandna kemm tażilli kulura hawnhekk għandi mistoqsijiet. L-isfar. L-isfar, tajjeb, mela l-isfar għalik. Mela ħanaraw xi preparawna aħna bħala mistoqsijiet għalik għandna. Mela. X'ti preferi dar fil-kampanja jew appartament f'żona urbana? Kampanja, jien hemm noqgħod fil-kampanja. Tajjeb, ġifieri kienet naturali. Naturalissima. L-aktar kulur li tħobb tilbes u kulur li żgur qatt ma tilbes. Inħobb nilbes ħafna l-iswed. Ma nilbis forsi orange rosa li għajjat, mhux
naħseb dawk il-kuluri għajtu ma tantx. Mhumiex Nilbishom, favoriti. Le, miegħi. Tajjeb. Mill-kanzunetti tiegħek stess li ma il aktar waħda favorita? Mill-kanzunetti tiegħi stess. Naħseb Still Waiting li kont ħadsem fija fil-Malta Eurovision Song Contest sena minnhom. Dik toġobni ħafna. Baqgħet ma' qalbi. Ejwa. Tajjeb. Mela, ti naħseb ma naħsibx li ħatgħid li għalmenu jiena għalmenu naħseb għandna bħali ġieli tinsa tiekol. Leħi. Jien mhux ninsa niekol, iċ-ċans biex niekol. All right, differenti. Ġifieri mhix jew niekol. Mhux noqgħod bil-qeda u niekol. Mela, tema ta' kanzunetta li tixtieq tkanta dwarha li forsi qatt ma kellek iċ-ċans jew l-opportunità u tgħidilna kieku dik tkun tema li tkun ma' qalbi. It-tema li ħankanta fuq din is-sena marbuta ħafna ma' qalbi u ġitni l-opportunità li nkanta. Tema oħra li nixtieq inkanta fuq hija l-imħabba bejn l-omm u tarbija fil-ġuf, eżempju. Dik sabiħa wkoll toġob. Suġġett sabiħ ħafna. Tħobb tisma' podcast? Iva, kont qed nisma' wieħed issa Tajjeb. fil-karozz. X'ti preferi jekk tara x'film id-dar jew fiċ-ċinema u jekk x'kien l-aħħar film li rajt fiċ-ċinema? Il-lajs, ċinema ilni li mort. Naħseb l-aħħar li ħadd it-tfal jaraw il-film ta' Barbie, jista' jkun mhux jien rajtu ġifieri, imma nippreferi nara film id-dar. Tħossok iktar rilassata u llum il-ġurnata għandha fakultà li forsi nwaffqu mbagħad inkomplu. U allura xelta li tara. Ekku għandek għażla wkoll kbira xtar ekku. Mela, kif tkun il-ġurnata perfetta għalik ikollok tgħid illum ġurnata għalija, kif tagħmilha? Ġurnata għalija, inqum, immur xi spa. Il-ġurnata perfetta ta' mhux il-ġurnata li jkolli. Immur xi naqa' baħar u noħroġ xi jikla flaxija dik il-ġurnata perfetta kieku, imma jiena nkun biża ħafna bit-tfal u l-ġurnata perfetta hekk. Immaġini tgħid ħanamilha lija din ġifieri. Ġieli pereżempju nibbukja xi spa naqalgħu minn it-tfal li nagħallem, naqalgħu minn eżatt. Ġieli nagħmilha. Tajjeb. Mela ġieli tqum tnaqqar xi ikel bil-lejl? Le. Norqod bil-lejl. Ġieli jien meta ma nkunx nista' norqod hemmhekk jiena niżgarra. Għax indumma norqod u mbagħad jibda jerġa' dak il-ġuħ. U nerġa' mmur innaqqar. Mela, x'tażel minn dawn it-tnejn? Personal trainer jew personal chef? B'xejn għal ħajtek kollha, ġifieri il-min ħatażel. Jibqa' miegħek tul ħajtek kollha. Personal chef kieku għażel jiena ma nsajjar qatt, imma għandi bżonn il-personal trainer għal ħajti. Imma l-għażla tiegħek. Personal chef. Personal chef. U tisajjar. Li kieku kellek tikteb autobiografija x'issemmija? Il-paġni differenti ta' ħajti. Naħseb, dak ġieni f'moħħi. Mela, xiktar. Inti t-tip li tħobb tippjana kollox fid-dettal jew tippreferi tkun spontanja? Ma nippjanax ħafna ta' jien. I mean, l-affarijiet li ikunu viċin risqin nippjana li jom imma mhux ħanippjana jien nafal 6 xhur oħra m'iniex it-tip ta' persuna pjana fit-tul. Tħobb tal-immedjat u mbagħad kollox jimxi bit-temp tiegħu. L-aktar strument mużikali li tħobb tisma'? Il-pjano nħobbu ħafna ma kal-violin. Dawk it-tnejn. Aktar tandi daqsxejn mistoqsijiet mhux ħażin għalik. Kemm tiddedika ħin fil-ġurnata għas-social media? Meta jkun risaq xi festival jew meta jkun risaq xi ħaġa iktar ikolli niddedika ħin għalih. Però meta ma jkollix affarijiet hekk impenjattivi tal-karriera jew hekk ma tantx nużaħ. Forsi tidħol tara ftit. Nidħol nara, mhux ma nidħolx, ma pereżempju anke affarijiet ta' bil-fors jien naf, pereżempju Teams l-iskola jkolli niċċekkja emails li nirċievu. Affarijiet isek bil-fors trid tarhom, allura isek bil-fors trid tiddedika ċertu ħin. ċertu affarijiet. Liema idi kleb fuq il-mobile li tuża l-aktar? Lep li nuża l-aktar. Jew tal-bank. Jew li forsi tikkomunika biha l-aktar, ħanajdilek. Instagram u Facebook. Instagram u Facebook, tajjeb. X'kien l-ewwel job tiegħek li kellek f'ħajtek? Jiena kont LSC, il-full-time job tiegħi kien l-ewwel wieħed għax imbagħad kont naħdem part-time meta kont tfajla insomma, ma l-ewwel job tiegħi full-time kien. U għadek fl-edukazzjoni. Jiena kindergarten teacher. Tajjeb wis, mela bqajt isek fuq l-istess parametru. L-aktar membru tal-familja li għandu influenza fuqek u ħana l-qubija din. Influenza fuqi. Ommi. Ommi naħseb. Ommuk, mela. Hello, ma. Nsellu għal Tarana. Ekku, Mark, għandek dawn it-tlet kuluri roza, aħdar jew oranġo. Nażel l-aħmar. Aħmar dan xina qisu f'kultant naraħ fil-roza jew id-dawl ma nafx.
kultant naraħ naqra qisu Roza Jixil. Kif kol nittawallu hekk ġoddaw. Insomma, x'imkien hemm qed. Wija bejn. Fuq l-iskala tal-aħmar. Tajjeb, mela, mistoqsijiet tal-Mark, ħanipprovaw nħaffu naqra ħalli kemm jista' jkun nirrispondu minnhom. X'inhu l-kolazzjon favorit tiegħek kif tqum? Toast. Toast bl-olive oil. Ija. Ma naħdux bil-botir Xej, toast. olive oil. Olive oil bħalma jiġi jisu bruschetta. Toast bl-olive oil u kultant jew ftit zebbuċ miegħu dak il-favoritissimu. Interessanti. L-aktar moment imbarazzanti f'ħajtek, is-sint għaddejt minn ħafna Laħwa tantem minnhom Darba waqgħet minn fuq il-palka fuq mejda nies qed jiklu. Jiklu kien qegħdin. Kienu qed jiklu waqgħet fuq il-mejda, m'hemmx tagħmelhom. Mela, l-aktar mużiċist jew kantant li jispirak jista' jkun Malti u anke barrani. Naħseb jiena wieħed mill-ikbar ispirazzjonijiet ta' ħajti kien il-Bajżu, Muleta il-Gloria tal-Ġenna, jibqa' dejjem naħseb il-number one li l-iktar bniedem l-ispirani. Naħseb dak id-duett li kellek miegħu ta' ġensna, u xkont kantajt duett miegħu niftakar u x'vera. Isimgħu ftit jibqa' ġo qalbi. Ġo qalbi. Ekku, l-aktar kanzunetta favorita mis-snin 80 jew mis-snin 90. U tkantanna biċċa emma. Mis-snin 80. Tantem jaħasra li kienu kollox jiena. Inti naħseb bdejt Mark fit-tmeninijiet, le? Bdejt mużikalment bdejt. Bdejt fis-sebgħinijiet. Fis-sebgħinijiet bdejt inti. Fis-sebgħinijiet, imma tmeninijiet jien naf. Ta' żmieni, meta twil. Dak iż-żmien kien hemm ħafna bands minn daw il-moderni u da. Pero naħseb waħda mill-favoritissimi tiegħi Enjoy the Silence ta' Depeche Mode. Ok. Biċċa tkantanna żejrek jew le. All I ever wanted, all I ever needed is here in my arms. Words are very unnecessary, they can only do harm. Waħda mill-favoritissimi tiegħi dik. Mela, x'ti preferi sifer waħdek jew ma' grupp? Ma' grupp ta' waħdin id-dejja. Għanżidlek biċċa bil-motur jew xi safrajk. Bil-motor l-għana tiegħem, mek ikun qed my peak. Mela, li kellek titgħallem lingwa oħra barranija li ma tażel u għal xiex? Naħseb nitkellem berba lingwi barranin jiena, però naħseb illi kieku kelli nitkellem b'lingwa oħra l-Ġermaniż nażel, għax għandi ħbib mill-Ġermanja u jkun sabiħ li nikkomunika magħhom bil-lingwa tagħhom ukoll. Huma jipprova jikkomunikaw bil-Malti meta jiġu hawn. Iva, xi ftit kliem jgħidu bil-Malti. Tajjeb, tara ma jsibux daqshekk diffiċli, għax jgħidu l-Malti diffiċli. Li mu l-aktar staġun tas-sena li tippreferi u għal xiex? Jien ngħid is-sajf għaliex joġobni. Jien ħafna ħwejjeġ fuq idejquni. Allura s-sajf. Is-sajf. Shorts u t-shirt u Shorts u t-shirt u noqgħod komdu, iktar li nkun komdu iktar aħjar. L-aktar ġeneru ta' mużika li tiddejjaq tisma'? Rap. Ir-rap ma jogħġbokx daqshekk. Mela, li kieku kellek issir top li xi ħadd barrani lest li titlaq mill-Malta biex tmur tgħix miegħu jew magħha f'pajjiżu? Fimni law, mux daqxej din impossibli l-persona ta' ħajta għabbejta għadna għobba. U ġifiri ma' pero kieku kelli netwerk nġiġu għon sebxad barrani, nejdu kieku l-minu xopjien kienet barrani għakont immur wara janka. Kont mur, ġifiri mħabba tirdok fejn immur il-qalb jimxi riġrejja, kif nejdu fil-kanzunetta. Li kieku marta skallat kun barrani għakont immur wara jakun l-imkien. Kien ħallina Mark, mela. Temmen fid-destin jew taħseb li kollox jiġri b'kombinazzjoni, ġifieri temmen li tkun miktuba li. Jien nemmen. Temmen. Jien nemmen li tkun miktuba li kien ħaġa. Okej. Xoltok l-aktar meta tisma' kanzunetta, il-lirika, il-melodija jew xi ħaġa oħra? Jiena din diffiċli wkoll għax jiena meta ġrek tib kanzunetta jiena qatt ma ktibt lirika l-ewwel jew mużika l-ewwel dejjem ktibthom it-tnejn flimkien. Naħseb hija kombinazzjoni ta' tnejn ta' mużika u ta' lirika. Waħda tiġbed l-oħra magħha. Waħda tiġbed l-oħra u ħaġa tal-għaġeb meta nisma' mużika jien titfani fi żmien ta' meta ħarġet. Xfirek smajt mużika tal-Beatles ħan niftakar meta kont għadni mur il-primarja. Tirtok lura fil-memorji tiegħek. Dak it-tip. Waqt li qed issuq x'tisma' l-aktar mużika mir-radju jew minn xi playlist tkun ħolqot inti stess? Radio dejjem. Anka jiena ta'. Radio dejjem, għandi playlist ta' ġifieri. U nibda nagħmel challenge mien nifsi li kull kanzunetta li tiġi nkanta magħha. Jien bħalek naqra veru great minds think alike. Provajta tal-mina Marisa, per eżempju, tidħol ġol-mina tiqaf tibqa' tkanta. Tibqa' tkanta biex ta' tiġi xintajn magħha. Dik nagħmilha. Imma ġieli tant inqul nibda niftaħ bil-ħaqda taħt il-mina x'ma jaqta li xi
Mela, fejn wasanna, all right. L-aktar kanzunetta li t-emozjonak. L-aħwa. Hemm ħafna naħseb kemm sabiħ t-emozjonani ħafna. ħafna kalili, waħda mill-kanzunetti. Qatt ma rnexxiel inkanta kollha mingħajr ma nissel dema. Kemm sabiħ wisq. Temmen fl-ħir Għasirit nemmen li talaw li dal-mistoqsijiet. Temmen fl-ħir sal-aħħar waħda u ġili kellek xi esperjenza paranormali. Kelli, ma mhux ħanoqgħod insemmi, ma nemmen 100% fihom. Għax naf li Marku għada xejn sensittiv fuq dan is-suġġett. Allura jista' ġiet mad-destin tiegħek din il-mistoqsija. Mela, Mark, inti kellek kanzunetta li t-titlu jiġbaħ ħafna minn dil kanzunetta illi għandek. Eżattament, fil-fatt nibxuni bi ħaġa. Għalix fl-2013 fil-Festival Internazzjonali tal-Kanzunetta Maltija kelli l-kanzunetta l-poeta Bla Klim. Vera. U d-darba għand il-poeta ta' ftit klim, ġifir u li sab ftit fl-axħar. Sab xiejt. Sab xiejt. Mela, ikanta naturalment Mark Tonna, klim huwa ta' Etienne Mikallef u mużika da' Dominic Cini, fil-fat Dominic kim manna r-tnejn, għalix huwa wkoll kantant li ser ikun fil-festival. Ejduna xi ħaġa ħafifa fuq. Il-kanzunetta hija tribute ta' tiġieħ lill-mibki Ray Mahoney. Kanzunetta fuq Ray Mahoney, jekk tisimgħu tkunu tafu ġifirx. Ray Mahoney kien fundatur tal-komunitarju tagħna ħafna kanzunetti sbieħ. Kien bniedem ta' ftit kliem. U vera kien ta' ftit kliem, ġifieri min jafu personalment. Eżattament. Ma kienx wieħed jaqbad ifajjar il-kliem bla-ddu. Kien meqjus ħafna. Dak li jgħid kien jiġi hawnhekk ir-radio jagħmel ix-xogħol li għandu jagħmel, joħroġ jagħmel dak l-acknowledgement li ħajitlaq. Onorat ħafna. Li ġietni l-opportunità li nkanta din il-kanzunetta x'kien bniedem li tassew nammira u spirani wkoll anke fil-kitba li dak. Xi ħaġa sabiħa ħafna anke li nibqgħu nirrikonoxxu dawn l-artisti kbar illi meta tgħid Ray Mahoney ikona tal-mużika Maltija u ġvera. Mela, naturalment din hija kanzunetta kif għadna il-poeta ta' ftit kliem li ħansibu f'dan il-festival. U għandha kanzunetta li għandha titlu interessanti ħafna li tista' tinterpreta b'diversi modi u għalhekk ħan nitolbok għandna biex anke tgħidilna rigward din il-kanzunetta nafu nħobbu wkoll. Il-kliem huwa ta' Joe Julian, nimmaġinaw il-mużika Mark Peter Lucas u xek. Eżatt. Din is-song hemm nibtet l-ewwel avviċinan Joe Julian bil-lyrics u ma lyrics maħsubin u miktubin appostalija għax titratta ir-relazzjoni bażikament tiegħi mar-raġel tiegħi li huwa ta' kulur skur, ta' ġilda skura bażikament. Jiġifieri titkellem fuq kif is-soċjetà mhux kulħadd ta' biex inkunu eżatt, le. Parti minn dik barra minn nistem barra kif ħarsu lejk bħala koppja bażikament. Imma l-kliem huwa jiena nirrelata ħafna mal-kliem. Vera sabiħ. Allura, tkellimna fuq l-autobiografija din hija tipu ġvera isa. Għalkemm ma ktibx inti ma miktuba fuq l-istorja ta' ħajtek ġvera. Issa mela minn ftit oħra nisimgħukom tkantawhom il-kanzunetti ħalli anke nifhmu aħjar u nibdew nixtarru ftit il-lirika, il-mużika sabiħa, l-arranġamenti mużikali. Kif qed ngħidu dawn l-arranġamenti ma jista' ser ikunu adattati għall-orkestra, ġifieri għandek biċċa xogħol. Mela nsellem ukoll il-maestro Aurelio Belli li jagħmel l-arranġament għall-orkestra tal-kanzunetta tiegħi. L-istess, mela ħajja Aurelio. Nsellmulek minn U grazzi ħafna. Ekku, rehearsals u hekk kif qegħdin għaddejjin. L-rehearsals se jkunu fl-aħħar ġimgħa. Eżatt, qisu l-aħħar ġimgħa. L-aħħar ġimgħa tal-festival. Se jsiru fuq il-posters. Eżatt, Teatru Rjal. Bħalissa nkunu għaddejjin bir-rehearsals tagħna. Aħna kulħadd jipprattika għar-ras u d-dar u xejn. Fit-tlieta ta' Wissu l-Festival Anja tal-Poplu jiena se nistieden sija lil Mark kif ukoll lil Anna biex ikantaw il-kanzunetti tagħhom tibda inti Mark mela. Nibda jien. X'taħseb? Mela il-poeta ta' ftit kliem. Naraw x'għandek x'tgħidilna. Tajjeb. Fidejn Mark Tonna eżattament wara din il-ġingil relatata mal-Festival Anja tal-Poplu.
Osservat, edukat minn tfulitek Innamrajt mal-kidbit minn sozitek Bil-kunjom Irlandis ta' familtek Raymond Mahonians Klim meċej mirrum sawart Min arqat ma inftaħart Il-poeta taftet klim Il-lingwa ħabbejt U beklim kem udjenzi paxxejt Imbad fġensna l-ħila tijek u rejt Għax l-istorja tal-Malti mħalbin ġejt Fundatur tal-qawmin letterarju Leħnek sot f'xi romanz fuq ir-radju Il-poeta li ftit issibħalu Raymond Mahonians Produzzjonijiet għamilt Kanzunetti kbar kem ktibt Mal-artist tal-qalbek ħdimt Il-lingwa ħabbejt U biklimek kem udjenzi baxxejt Imbad fġensna l-ħila tijek u rejt Għax l-istorja tal-Malti mħalbin ġejt Inti bqa l-artist B'sena kbira l-lingwa tagħna ħaddimt Lila int ma' 7 noti żewwiġt Għax mill-qalb kien joħroġ dak illi ktibt Ġmilta wirt U xogħolok nibqgħu nozzuh Li tajtna ser ingawduh U lilu lidna nadduh Il-lingwa ħabbejt U biklimek kem udjenzi baxxejt Imma fġens tal-ħila tijek u rejt Għax l-istorja tal-Malti mħalbin ġejt Inti bqa l-artist Sena kbira l-lingwa tagħna ħaddimt Lila int ma' 7 noti żewwiġt Għax mill-qalb kien joħroġ dak illi ktibt Ġmilta wirt differenti mhumiex se jifhmuna għalkemm ma tantx jitkellmu ħarsithom jixluna maħniex kriminali għalfejn kulħadd perpless kull manna lewn il-ġilda li mhijiex ta' tnejn l-istess x'differenza jagħmlilhom kulur l-abjad l-iswed iċ-ċar ma l-iskur aħna xorta wlied l-istess dinja l-istess kreatur aħna nafu nħobbu wkoll maħniex inqas mill-oħrajn x'inhu l-gost li tittimbra lin-nies kont ir-razza l-kulur jew l-ilbies aħna nafu nħobbu wkoll għadha tħares kuljum lejn l-ċuħ din is-soċjetà l-imħabba don mill-isbaħ bla ebda frontieri jekk tkun fiż-żar buntana tkun taf xi ġifieri timmix imħabba għamja mhijiex illużjoni ta' żewġ tiqlub maħbuba sabu l-akbar wens f'xulxin sakemm nafu li m'hemm xejn ħażin nibqgħu sodi nafdaw fid-destin għax minkejja l-kulur differenti l-ferħ sibna f'xulxin aħna nafu nħobbu wkoll maħniex inqas mill-oħrajn x'inhu l-gost li tittimbra lin-nies kont ir-razza l-kulur jew
Thank